Il-Gvern ippubblika avviż legali dwar il-perjodu ta' kaċċa fil-ħarifa u fix-xitwa. Il-kaċċa għall-safar fuq il-baħar se tkun permessa mill-ewwel ta' Ottubru ta' din is-sena sal-31 ta' Jannar tal-2014, filwaqt li l-kaċċa tal-safar fuq l-art se tkun permessa mill-ewwel ta' Settembru ta' din is-sena sal-31 ta' Jannar tas-sena d-dieħla. Dan se jsir satejn qabel titla x-xemx u satejn wara nżul ix-xemx mit-tnejn sas-sibt u fil-ħdud u l-festi minn satejn qabel titla x-xemx sas-sija ta' wara nofsinhar. Bejn il-15 ta' Settembru u s-7 ta' Ottubru mhux ħatkun permessa kaċċa fuq l-art mit-tnejn sas-sibt wara s-7 ta' filgħaxija. Din il-miżura qed tiġi implementata biex tipproteġi l-passa tal-asafar protetti f'dan il-perjodu. Il-preżenza ta' nfurzar se tkun qawwija waqt l-istaġun tal-kaċċa minħabba s-sigurtà ta' tajr protett. Il-Gvern ħabbar li twaqfet diviżjoni fis-Segretarjat Parlamentari għal bidja sajdu drittijiet tal-annimali biex tmexxi u tieħu ħsieb l-entitajiet responsabbli biex jiġi żgurat l-infurzar waqt l-istaġun tal-kaċċa bl-isem ta' Wild Birds Regulation Unit. Dan il-unit ser ikun qed jikkoordina mal-Ministeru tal-Affarijiet Interni, mal-Korp tal-Pulizija, il-Forzi Armati ta' Malta u l-MEPA u bekk iservi ta' deterrent tal kull tip ta' abbuż. Il-kaċċaturi għandhom jassiguraw lilhom infushom li l-liġi tkun osservata kull ħin, hekk kif huwa fl-interess tagħhom u ta' kulħadd li jassiguraw il-kredibilità tal-Gżejjer Maltin.